Stqarrija tal-Air Malta qalet li l-kumpanija bħalissa tiffaċċja azzjonijiet industrijali mill-Operations Controllers minħabba kwistjoni bejn żewġ trade unions. L-Air Malta qalet li l-kwistjoni bħalissa tinsab quddiem it-Tribunal Industrijali li jiddeċiedi jekk l-Operations Controllers għandhom xi tqisu bħala unit ta' ħaddiema separati. L-Air Malta tkompli li sakemm tittieħed din id-deċiżjoni mit-Tribunal, il-Management ma jistax jinnegozja mal-Assoċjazzjoni tal-Operations Controllers għaliex jekk jagħmel dan tkun qed tikser il-kundizzjonijiet tal-ftehim kollettiv mal-General Workers Union. L-istqarrija tkompli li l-Air Malta għandha pjan ta' kontinġenza biex jilqa' l-azzjonijiet industrijali u sostniet li d-dewmien li hemm bħalissa u minħabba restrizzjonijiet mill-kontrolluri tal-ajru minħabba maltemp fuq l-Ewropa. L-azzjonijiet industrijali mill-Assoċjazzjoni tal-Operations Controllers huma possibbli wara li aktar kmieni dan ix-xahar il-qorti ċaħdet mandat ta' inibizzjoni mitlub mill-Air Malta biex twaqqafhom milli jwettqu azzjonijiet industrijali. L-assoċjazzjoni twaqfet fl-2015 iżda l-Air Malta qatt ma rrikonoxxiet din il-union. F'Ġunju tas-sena li għaddiet id-Direttur tax-Xogħol u Relazzjonijiet Industrijali kien ordna lill-Air Malta biex tirrikonoxxi l-assoċjazzjoni bħala trade union. Il-kwestjoni tinsab quddiem it-Tribunal Industrijali.